Id-Distrett tal-Isla rebaħ ir-regatta ta' jum il-Ħelsien 12-il darba fl-istorja. Dan wara li s-sibt filgħodu f'Xemx Tiżreċ u Baħar Kaħlani komplew it-tiġrijiet li propju kellhom isiru fil-31 ta' Marzu imma tmexxew għal ftit jiem wara minħabba li dakinhar kellha titwaqqaf ħestrem b'kawża tal-maltemp. Dakinhar saru diversi tlielaq fosthom dik tan-nisa li ntrebħet minn Bormla. Kollox saru 6 tiġrijiet bl-ewwel tiġrija tkun dik tal-midali kategorija B. Id-Distrett tal-Isla rebaħ il-kategorija Open total ta' 64 punt. 16 punt aktar minn Bormla li spiċċaw fit-tieni post bi 48 punt. Bi 30 punt spiċċa d-Distrett tal-Birgu li akkwista it-tielet post. One User reporter kbir fil-Belt Valletta fejn tkellem mal-qaddifa rebbieħa u mad-delegat tal-Isla Giovina Vela li esprimew sodisfazzjon ta' din ir-rebħa. Nixtieq niddedika din ir-rebħa għall-missieri l-ewwel kellu l-Berdi l-bieraħ u għetu l-intiħnej l-ewwel. Happy birthday dan ħobbok u ħajja niċċelebraw. Kontent ħafna. Tiġrija ibsa oħra, però meta tkun għal-qalbek u tkun ma' tim li taħdem fl-imkien tasal żgur. Kienet regatta bilanċata, konna wieħed mit-timijiet favoriti bħal 3 tibliet l-oħra tal-Kottonera. Bormla tawna challenge tajjeb ukoll ġifieri għax aħna sa qabel l-aħħar tiġrija Bormla kienu qudiemna mill-punti wkoll, però fl-aħħar tiġrija bdinna xi tokki mill-aħħar regatta u jidher li ħallaw il-frott. Minnaħa l-oħra kategorija B ntrebbħet minn Marsa Mxett b'76 punt. Bormla spiċċaw it-tieni post bi 63 punt filwaqt li Lisa spiċċaw fit-tret post bi 32 punt. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' regatta f'pajjiżna daħlu regoli ġodda fejn bejn telieqa oħra kien hemm 25 minuta. Barra minn hekk intużaw trackers fuq id-dajes li kienu tajnuna għall-ġurija. Ix-xil tradizzjonali ngħatat mill-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima. Preżenti kien hemm il-Prim Ministru Roberta Bela fejn iltaqa' ma' diversi partitarji u tkellem magħhom fis-sfond ta' din it-tiġrija.